Armat bis bdingi flippers borosu ħafna u ħafna enerġija, Mark għalja paċna ma beda tlettijim taġbir ta' skart minn madwar il-kosta ta' gżer Maltin. Xiftit maħnu bleja wara tlettijim ta' hidma ibsa Galia paċ ta'na l ewwel kumenti tijaw. Staqsejnieħ minn fejn nibtet l-idea ta' din l-inizjattiva. L-iktar <laughs> bajiet li kienu maħmuġin, maħswa maħmuġin memlin bil-skart, kienu l-ħofrit, l-ħedin del Paradise Bay, il-bicċa tal ġem mux fegħam il ġamel Għalja paċ spiegħanna kif jumejn u nof sirne jġbor madwar 56 borza tas skart, dam minn barra ħbula, ġerikens u debriħor. B'kollox ftit aktar minn terz ta' tunnellata tas skart. Kont, kont fil-lockdown u kont mort kemuna um, ma' tifel u l-mara f'morzu. So. U rajna l-bajja ta' Santa Maria maħmuġ ħafna bil-plastiks, microplastics U t-tifel għalli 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 u bil-lejl kien kampja fuq l-art u jistriħ biex jerġa' jirkupra l-enerġija għall għada Ħbibu raba iżda anke ħafna membri tal-pubbliku taw support sħiħ lil Mark. fos dawn kien hemm ħabib tiegħu li ġurnata qabel ma beda l-klinap ċempillu u ħeġġu jibdija mill-ħofrit għax ispirat minn sieħbu kien laħa ġabar tlet boros ta' skart. Kien hemm respons tajjeb ħafna li hemm minn min kulħadd, bażikament, jiġri miħbib, ħbib tal-bib. Um, specialment jiena ġejm il uh, section ta' Water Polo, Ex Water Polo. meta semmejta magħhom mill-ewwel ta' id donazzjoni u oh, just went U għalli li di diġa jaħseb biex 50 tax-xhur oħra jagħmel klina poħra, iżda din id-darba fuq skala akbar. Il-fondi miġbura tul din inizjattiva se jmorru għant Nature Trust, organizzazzjoni non governattiva li taħdem għal aktar u preservazzjoni tal-ambjent u għal protezzjoni tal d-nifel.